Kif inti l-ewwel nett u dan ix-xahar qed nifokaw ħafna fuq il-core, qed nifokaw ħafna fuq il-posture. U xtaqt inkellimkom fuq żewġ studji partikolari li saru fej bażikament kienu ttestjaw numru ta' persuni u dawn kienu qalulhom grupp minnhom biex jibqgħu dritti, bl-ispallejhom lura, iċ-ċest il-barra u jżommu anke żaqhom ibsa mingħajr ma jżommu n-nifs, waqt li l-grupp ieħor ħallewhom illi joqogħdu kif iridu bil-posture li minn qatt mawweġ, minn qatt inklinat fuq naħa, minn qatt inklinat fuq in-naħa l-oħra, u mbagħad wara għamluhom naqra testijiet, eżamijiet, anke fejn jidħol il-moħħ pereżempju, u sabu illi kien hemm ħafna iktar tendenza f'dawk illi żammew il-posture tajba li bdew iħossuhom aħjar, jiġifieri kellhom inqas biża', setgħu jiffukaw aktar fuq dak li qed jagħmlu, kienu aktar pożittivi, kienu aktar konfidenti, waqt li l-oħrajn inħakmu aktar feelings ta' negattività, ta' iġri għaddi dal-eżami, ta' xi dwejja, iġri neħles u dawk l-affarijiet. U ma nafx inti, imma ngħid għalija jien anke kultant meta nibda anke naħdem minn hawnhekk. Iktar ma nkun mawweġ, iktar ma nkun forsi mitluq, iktar nibda nħoss ejja, iktar nibda nħoss telqa, iktar nibda ngħid ajma lemma jmalaw, iktar ikun qed neħles dak li qed nagħmel. U għal daqstant ikun hemmhekk fejn niftakar illi aħjar nidretta naqra ruħi jekk hemm bżonn anke nieħu daqsxejn ta' mixja, jew naqta naqra milli qed nagħmel nieħu tazzilma, għax anke l-fatt li niċċaqlaq ħajjejni biex anke moħħi iħossu aħjar mhux dak il-ħin biss imma anke għall-kumplament tal-ġurnata. La qed nitkellmu fuq l-enerġija, sistema oħra li nħobbu nirrakkomandaw ħafna u nużaw aħna wkoll huma dawk li jgħidulhom power naps. Jekk tista' inti toħroġ naqra l-arja fuq barra pereżempju, ma nafx forsi tkun qed taħdem x'imkien u l-break tiegħek tieħdu fil-karozza stess, tiftaħ naqra tieqa l-arja, mqar torqod naqra fil-karozza, jew jekk għandek xans tmur torqod naqra d-dar għal kwarta, forsi bejn kwarta u nofsija kollox, wara l-enerġija l-pożittività tiegħek ħad tkun ħafna aħjar. Jekk forsi ma tistax jew m'għandekx aċċess għal dan, inti kbarin li mqar issib dik il-kwarta nofsija li ssarraħ daqsxejn għajnejk jew tara xi ħaġa daqsxejn iktar kwieta tisma' xi affarijiet bħal meditation jew relaxing music, ħalli inti apparti li tieħu l-break tifriska mentalment u anke fiżikament billi kif għedna forsi waqt li qed tisma' meditation music anke timxi xi ftit tippassiġġa naqra fl-arja ta' barra insomma. Għalissa ħaniqafaw, jekk nistgħu ngħinukom f'xi ħaġa jiena Mattejus Grasso minn New Better Life hawnhekk nispeċjalizzaw fejn ngħinu nies li jgħixu Malta biex jitilfu x-xaħam, jittonjaw, inaqsu mill-istress, itejbu saħħithom, itejbu kemm anke jiffukaw fuq ix-xogħol, jorqdu aħjar u aħjar u dawn l-affarijiet kollha tant sbieħ illi jiġu grazzi għall-exercise u għall-nutrition. Jekk nistgħu ngħinukom simuna fuq Facebook New Better Life, jew inkella tuna ċempilla jew SMS fuq 99003909 99003909. Nawguralek l-enerġija, is-saħħa u l-konfidenza.